Hemm bżonn intejbu s-servizz tas-saħħa mentali sabiex titjib il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati nazzjonalisti Stephen Spiteri u Ian Vassallo l-4 wara nofsinhar. Id-deputat Stephen Spiteri saħaq li l-Partit Nazzjonalista jirrikonoxxi ż-żieda tal-baġit fis-settur tas-saħħa iżda hemm bżonn li jsir aktar. Stephen Spiteri qal li rridu neliminaw diversi diskrepanzi fil-waqt li naraw li ma jkunx hemm ħela u serq bit-taxxi tal-poplu biex il-flus ikunu investiti fis-settur tas-saħħa. Irridu naraw li ma jkunx hemm ħela u serq tal-flus, it-taxxi tal-poplu li jkunu investiti fis-saħħa għaliex ġew pajjiżna vera noffru is-saħħa bla ħlas, però il-flus ġejjin mit-taxxi tal-poplu Malti u Awċi. U għalhekk ma rridux naraw illi għal darb'oħra l-kuntratt fdat fil-konċessjoni tal-isptarijiet tal-isptar Salluqa li kważi laqas għadek iseħħlu sptar bit-telqa għandu l-isptar ta' Għawdex u Keringrek għandek żieda ta' miljuni ta' euro sabiex stewards il-kontrattur ikompli imexxi dawn l-isptarijiet mingħajr ma jirritorna investiment lura lil Maltin, lil poplu Malti għal dawn il-miljuni qed jieħu. Min-naħa tiegħu id-deputat Ian Vassallo qal li hemm bżonn aktar riżorsi umani sabiex jitjieb il-kwalità tas-servizz tas-saħħa għaliex preżentament in-nies qed idumu ħafna jistennew il-kura li għandhom bżonn. Huwa qal ukoll il-psikjatrija qiegħda f'livell li ma jixraqx lil pajjiżna, hekk kif il-Gvern ilu s-snin wieħed sptar ġdid fil-budget mingħajr qatt ma ppreżenta pjanijiet ċari. Id-deputat nazzjonalista saħaq li għandna bżonn nelbu l-istigma li hawn fuq is-saħħa mentali sabiex aktar nies ifittxu l-għajnuna. Iżda għandna bżonn immorru lura fil-komunitajiet, fl-iskejjel tagħna, fil-kunsilli lokali u hemmhekk naħdmu flimkien biex iva nibdew nelbu din l-istigma li hemm għall-mart mentali u iva ngħinu li dak li jkun inti li qed id-dar, inti li qed fuq il-post tax-xogħol, inti li qed l-iskola ma tiddejjaqx titkellem u tesprimi li għandek problemi fis-saħħa mentali. Għall-Partit Nazzjonalista s-saħħa mentali hija pilastru fis-saħħa, hija pilastru li aħna rridu naħdmu fuqu u mhux ħaniddejqu nitkellmu favur din il-kawża. Giulia Falzon għal Net News.